It-talent u l-kreattività miġburin kollha f'post wieħed, minn kamra l-oħra f'Palazzo della Sale fil-Belt Valletta. Wieħed isib għażla ta' fotografija minn artisti Maltin, esibizzjoni organizzata mill-Malta Photographic Society. Uħud proġetti u oħrajn ipprintjati. Wieħed isib mal-257 ritratt, uħud bil-kulur u oħrajn black and white. Fost ir-ritratti hemm il-ġeneru ta' street photography, still life u anke arkitettura. Kif spjegatilna l-Viċi President tal-Malta Photographic Society, Pauline Grek. Hawnhekk esibizzjoni ta' ritratti li din tiġi żviluppata wara kompetizzjoni li ssir f'Ottubru. U mbagħad jiġifieri ikun hemm submissions, dis-sena kien hemm submissions ta' xi 1000 ritratt, u mbagħad minn dawn iridu jintażlu r-ritratti li ħajġu esibiti f'dawn il-kmamar. Aw ir-ritratti li huma esibiti fuq il-boards u mbagħad hemm il-projected images li huma esibiti fuq il-monitor. Dawn jiġifieri biex tagħmel din il-kompetizzjoni trid ħafna xogħol. Ix-xogħol jibda matul is-sena u mbagħad f'Settember jinġabru r-ritratti kollha u f'Ottubru jsir il-judging. Minn dan il-judging mbagħad jintażlu r-ritratti li ħajġu esibiti. F'Diċembru mbagħad tinawgura ruħha l-esibizzjoni u tibqa' sejra x-xahar kollu. Din it-58 edizzjoni tal-esibizzjoni li tagħti opportunità lil fotografi fejn kien hemm mal-1000 sottomissjoni. Biex jintażlu ritratti naturalment ikun hemm il-judges. Dawn il-judges normalment ikunu lokali, imma jkunu esperti fix-xogħol tagħhom. Allura mbagħad dawn jagħtu l-punti il-kull ritratt u mbagħad jintażlu l-aħjar ritratti li jkollhom l-iktar punti naturalment. L-esibizzjoni se tibqa' miftuħa sal-21 ta' Diċembru mit-2 sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u s-7 ta' filgħaxija u s-sibt bejn id-9 ta' filgħodu u s-6 ta' wara nofsinhar u dħul huwa bla ħlas.